Il-grupp Not in Our Name illum għamlu pubblika x-xewqa tagħhom li jiġu skomunikati mill-Knisja. Dan għaliex id-deċiżjoni li jitgħamdu ttieħdet għalihom meta jkunu trabi u llum iħossu li ma jistgħux ikunu parti mill-Knisja. Għalihom li mġieba u l-ħsieb tal-Knisja fuq diversi kwistjonijiet huma immorali u repressivi. Semmew l-abbużi minn qassisin fuq tfal u l-pożizzjoni tal-Knisja fuq il-kontraċettivi u persuni omosessuali. Għamlu referenza għal kampanja ta' referendum li fiha skont huma intużaw tattiċi moqżiża. Qalu li ma jemnux fi statistika li 98% tal-Maltin huma Kattoliċi u ma jaqblux mal-kunċett li r-reliġjon Kattolika hija parti mill-identità Maltija. Tant li appellaw biex tibda diskussjoni ħalli titneħħa mill-Kostituzzjoni ir-referenza għal reliġjoni stranija bħala ir-reliġjon ta' pajjiżna. Appellaw lil dawk kollha li jaqblu ma' ħsieb il-Knisja ma tistax tibqa' tagħmel dawn l-affarijiet f'isimhom sabiex jingħaqdu magħhom fit-talba għall-iskomunika. Intant fl-10 ta' Lulju fi strada stretta tal-Belt ser issir laqgħa għal dawk kollha interessati fil-grupp bid-diskussjoni tibqa' għaddejja fuq il-paġna tagħhom ta' Facebook.